3/4 tal-popolazzjoni Maltija 72% hija fiżikament inattiva. Madankollu f'pajjiżna hawn diversi nies ukoll li jagħmlu eżerċizzju fiżiku. Dan hekk kif dan jipprevedi l-mart. Malta huwa l-aktar pajjiż fid-dinja li imutu nies minħabba mart li huwa attribwit lejn in-nuqqas ta' attività fiżika. Figuri xokkanti juru kif wieħed minn kull 5 persuni li jmutu f'Malta huma kkawża ta' nuqqas ta' attività fiżika. Il-mart attribwit tan nuqqas ta' attività fiżika huwa fost l-oħrajn il-mart tal-qalb, diabete u l-kanċer tas-sider. L-attività fiżika flimkien ma' dieta bilanċjata huma s-sisien ta' stil ta' ħajja aktar b'saħħitha. L-eżerċizzju jista' jsir f'diversi forom sempliċi fosthom il-mixi u hawn 4 darbiet fil-ġimgħa. Il-gym instructor Martin Farrugia jaqbel il-Maltin huma l-aktar persuni li ma jagħmlu. Għażinin meta niġu għal dik naqra eżerċizzju, unsibu l-iskuża kollha għax isħan għax il-kesħa għax hekk. Improvejna ħafna da żmien kollu li għadda dal-aħħar 20 sena għamel kambjament għandna ħafna postijiet fejn wieħed jistgħu jitrejn gyms u da. Tkellimna ma' wħud li nsertaw qed jagħmlu eżerċizzju fiżiku. F'ħafna affarijiet, naħseb tefetwa wkoll li tħossok fit fil-għaxija anke meta tmur torqod u l-nifs tħossok iktar tajjeb. Li tħossok iktar konfidenti u tħossok healthy fil-ħajja personali tiegħek. Dak kollox partikolari, anke mentalment tirrelaksa u tistrieħ. Ilek tagħmilha di? Isni 3 xhur issa bdejt dan l-aħħar. Mhux bidla rajt. Naqqas 4 kilos.